Wenzu u Rosi, il-koppja anzjana li nislitilna bis-sima minn fuq it-televiżjoni qed terġa' tina toma tal-folklor Malti permezz ta' ripetizzjoni fuq l-istazzjon One. One News tkellem mal-atturi Narsi Kalamatta u Josephine Mahoney li interpretaw il-karattri ta' Wenzu li l-imbit għalih huwa bħala duwa tal-Madalena u xwejħa tar-ruħ Rosi. Bejn Narsi u Wenzu hemm baħar jikkumbatti. Fil-fatt l-attur irrakkontalna kif hu studja wieħed mill-ħbieb tiegħu biex il-karattru ta' Wenzu jagħtih laqta realistika. Allura ftakart fil-ħabib tiegħi Leli l-Baħbaħ ta' Ħażabbar illi dak kien bniedem twil. Kellu mustaċċi dejjaq bħal ta' Charlie Chaplin, il-beritta dejjem daqsxejn la ġemba, kemm ma tixjex, u dejjem b'dak il-maktur fuq u bit-tarf ġol kantuniera ta' xufteħ. L-attriċi veterana Josephine Mahoney wkoll kellha tipprepara ruħha billi titgħallem titkellem bid-djalett. Għamilt ftit ta' riċerka u sejt li d-djalett tan-naħa ta' fuq ta' Malta huwa eħfef biex titgħallmu minn dak tan-naħa t'isfel ngħidu aħna bħal dak Zabbari jew Xrukkajr. Allura peress li żewġi dak iż-żmien kien għadu ħaj u kien rabti, għażilt li nittallem dan. Narsi spjega kif is-setta Wenzu u Rosi kien inbena fl-istudios. Fil-waqt li l-isqaq li jidher fil-filmat huwa l-bitħa tal-istudios li l-art ksewa bil-ġebla tal-Franka. Fil-waqt li l-bejt trasferew fil-pjazza fejn jinsab il-ħanut ta' Kurun. Josephine irrakkontatilna dwar is-saqqu tat-tiben li kienu jorqdu fuqu Wenzu u Rosi. U darba dal-qaluli illi dat-tiben jagħmel il-brijat u ntlejt kolni bżiża u ponotaw tal-gdim tal-brijat. U bat kena nisuvujtijah s-saqqu u nordu fuq li zarbis. Intant mit-tnejn sal-ġimgħa wara nofsinhar fuq One qed jixxandar episodju ta' Wenzu u Rosi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jixxandru fuq One permezz ta' One Play.